Mela darba konna ġo klub ġewwa Pasheville. Issa ħjien Arted Nup. U Leonard. Jiena u sieħbi Leonard. Issa fuq ġlied dak. U jidher ta' attani. Ħafna. Insawad biddaqna. U konna ġo dal klub, insomma, u minħdejjek nara ta' t-tattir għal fuq xi ħadd li jiġi minni. Ndurek Għatlu għax, l-dali għara, għatlu għax, xkem minti kisa, miskin, ma mill-lek xej taf kif, għabba. Jena bek dejja, mis, nitkol. Għat pajla. Bess għannis. Beda jieġi bil-paroli. Għat, issa jew jena. Jow. Jow. Renal sa tant, sparisċa dal-ħin, jew martu għieġa, sparisċa. Ma postax, rakka t-ġilet. Le, laħatela. Vil-jakko kiku da, jew. Le. Insomma, u da. Tipu ma, raġel u kol. Raġel, eh? Insomma, jinnej ti għaj u da li għadda pittazza jgħaj ti għaw. Bil-emma minna u stedinni għal-ġlit, ġeja ti għaj, ġeja xiexja, bababba. Neza l-flok, raġu. Għalli għaj ħanħorġu barra. Uħriġ barra, ġeja. Għalli għaj ħanħorġ barra biex t-ġil. Għalli għaj klabs, jġu għalli k-security, sum. U di vera. Ġakit ba. Li għaj muxek, ma vera u minn jinżal flok għal-ġlit. Uaj, ma. Kem kem? Ismani, kolok flok għal-qalbek, tinżaw trit. Ma jisamu li naħħaz, kem? Ma jisamu li naħħaz, kem? Ma jisamu li naħħaz, konna dik nifema inti eżempju u tiġbar wahda xahre le jena naħseb inti taqla l-extension sax min jaffi kollok le jgħajle xiez snin la jizbax naħi dwiefer ma neħi xej tiġi ġuvni salaxħa jgħajde l-għalem ma neġġidu xej għada ija san ġildu barra insomma da ħriġna barra U komplejna niġġieldu bil-paroli, għaf kifu jgħidu. U nispera li kien daqsek da. Kien daqsi, imma kellu rux ma ta' nismi, għaw jena, bdejt nara kif ħan neħroġ ta' ħiro. Liħor, eh. Insomma, il-ħiro. Marlura, ma naħximu marħadrej. Min jaf, le, min jaf il-toilet u jisom jġġiele. Kif marlura għallu taf kamil li bħazza fidi. Jaxsel jgħidu bil-toilet u sejru ma daħi, għavir rux. Jistajku. Iżommu minn rasu hekk. Ej. Iżommu minn rasu jagħtu fil-vojt. Insomma, u fhem minnhom tfaċċa Renald u ġim wara għax Renald kien fjaħdaq xej iktar mill-oħra jisewwa. Renald ma jiddejjaq xena. Le, Renald, ma taraħ bitta tusek tgħid. Le, ma jiddejjaq. U ġim wara. Għaliex ġara raġġ għax ngħatas u ntajrahom kollha l dawn. U ma kienx kelma. Għax kif għalek ġew kolla huma. Uħella jina xieba, jina u ma kienx kelma għax il-ħiro għalli xġara raġġ għax natas u l-daw kolla ntajjaru. Ma kienx kelma. U spiċajna ma terdej. Fuq striċer. Falta Tom and Jerry. Ma mhux tista' darba li ħriġtu n-nisu. Għax kif kienu hemm ħelsu l-oħra. Għax ħalna ma terdej. Ħan it-fawk tliet tistejjer. Illum il-ġodha ma domx joħol ġurra nel dura ġo. Idu ħammu l-għamlu tliet biċċib kontent. Zaħlu s-sama terdej. Zaħlu għamlu tliet biċċib kontent għal-program. Bħaj konna ċinejdu. Ma dikkin, għet l-istoria. Eżempju kif zaħma u dija u daċi, statem jow xismu da. Marruħ deħ biex għamlu storja mija.